Fl-Iskola tal-Mużika, 16-il żagħżugħ u żagħżugħa temmew b'suċċess l-esperjenza edukattiva tagħhom fil-mużika kif gradwaw fil-bosta korsijiet artistiċi illi għamlu. Dan huwa l-ewwel grupp ta' studenti li laħqu livell ta' diploma li hija akkreditata mill-Kummissjoni Nazzjonali għall-Edukazzjoni Għolja. Waqt dan il-jum tant importanti għalihom spikka sens ta' sodisfazzjon ta' dawn l-istudenti li żviluppaw ħiliet artistiċi li ma bħalhom. Hija verament importanti għax ili nistudja ħafna, ili madwar 12 sena ndoq il-pjanu, allura din iċ-ċeremonja tal-lejla ħatini ħafna. Għalija jisa ġrat xi ħaġa kbira fem dak ix-xogħol kollu li tkun għamilt issa fl-aħħar mill-aħħar qed naqsmu ma' nies. Il-musical theater għalija huwa xi ħaġa importanti, hija bażikament kull jum inkanta. U ġan inħoss dak li fid-dinja n-nies iħossu. Huwa mistenni li s-sena d-dieħla n-numru ta' dawk li se jilħqu l-istess livell ta' diploma se jkun akbar u dan għaliex il-kulleġġ Michel Anton Vassalli ħadem bisħieħ biex jippreżenta kurrikulu b'saħħtu. Il-kulleġġ Michel Anton Vassalli jaqqad skejjel speċjalizzati għall-edukazzjoni tal-arti viżiva u tal-ispettaklu f'Malta u Għawdex. Dawn jinkludu l-Iskola tal-Arti, dik tal-Mużika, tad-Drama u tas-Sfin. Ċerimonja tal-lum hija ċelebrazzjoni ta' għal uħud mill-istudenti illi sa li ottenjew jew il-livell numru 4 jew il-livell numru 5 fl-istudju partikolari tagħhom. Madwar 4,000 student huma attwalment reġistrati f'dawn l-iskejjel, ma' kważi 200 edukatur bil-passjoni għall-edukazzjoni tal-arti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.